All right. Wasalna fl-aħħar dobna qabel sebtkom, messa sebtkom. Vini, wasalt. Ej, jessa wasalt. Qed nitkellem mal-owner. Jien l-owner dak il-figorin. Naf li inti l-owner. Da l-figorin. Ma tabtu ma għalt lili. Minti tant inti gostuża jessibtek figorin. Jien miż-żewġa ta' tox tittantani. Biss, jieġruna u l-affarijiet, kultant ċa ħaġa biex nipprova niġbora. U t-ġenijal, Lili. Ġej. Taraċ. Għajt. Tibna ma narax. Issa Ravini, hawnhekk hawn ħafna siġar bil-kwieħeb. Kif jiġi klient tara x'għandu bżonn u waqtih. Għalli fejdin l-skola tafx kienu jgħidu li u Vini di trejmen għax s-sġarek jen nifem fiju. Għalli fejdin, mu, itla. All right. L-ottri tajtni, sebtak s-sġra ħagġa ta' nofs. Dik jien. Donajt, nistanajnek fċaħġa. Għandi bżonn siġra tal-miliet. Mannix, Għara netnejjek, jgħab mifqo, siġara unek, il-bosket jgħira lina. U kif tejda, Tal-snow. Tal-snow. Għan korru ma tamel l-snow. Nafer bakis hinek taddimin maħħom, isu nizel l-snow, ma sissa għab ma me snow. Għallik irrit. Bisnow, għandak raġun. Nafla bisnow, ta' ma stabni ma għax lejli. U għarrajt, għalli fejdi s-san id-delivery jaxħilek id-darjen. Laħwa s-servi. Vini, xħin tkun sejjer bid-delivery hemm il-punzjet il-ħomor u decorations place. Għalli fejdi. Il-punzjet il-ħomor. Puntat isneċċassat jena. Xaħna namlu. Għata għasam il-Christmas trees. Ma taħsibx li kaxxa ħirġa mitwiqi perikoluża. X'nagħmel ma? Batu tfaħħa fuq warejja għax huwa ħalilek gustow ejja. Hej! Ġibtilek, kem taqlaħħa għamil wara. Din ġibtli? Mela, dik. Ma tabni ma